Il-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità nediet proġett ta' żifiż permezz ta' filmati li juru l-ħiliet u l-potenzjal ta' dawn il-persuni filwaqt li jisfida l-istereotipi. Il-proġett bl-isem ta' ċavetta għall-futur jikkonsisti f'setta filmati minn 10 persuni b'diżabilità intellettwali li juri l-aspirazzjonijiet u l-esperjenzi tagħhom fl-impjieg. Din l-inizjattiva qed tindirizza l-perċezzjonijiet żbaljati fuq persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Barra minn hekk ix-xogħol qed jara li jingħata valur lil persuni fosthom l-importanza tas-salarju u li jlaqgħuhom ma' aktar persuni. L-għan ta' dawn il-filmati kienu li juru biċċar il-kontribut li dawn il-persuni kapaċi jagħtu lil bqija tas-soċjetà, anki fuq livell ta' xogħol, kif spjegat il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Samantha Pax Kazan. Hija tenniet ukoll kif il-proġett huwa wieħed innovattiv li jassigura aktar inklużjoni fid-dinja tax-xogħol. Bħala proġett huwa wieħed li huwa innovattiv, imma wkoll juri il-mod kif wieħed jista' jikkomunika b'modi differenti biex nassiguraw li d-dinja tax-xogħol tkun iktar inklusiva għal kulħadd. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli tenniet l-importanza ta' din il-ħidma hekk kif qed timxi id fit mal-Istrateġija Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità imnedija mill-Gvern ftit tal-jiem. Nemmen li dan il-proġett ċavetta se jkun qed jagħti direzzjoni differenti iktar ġdida u li tagħti ħajja lejn dak li aħna nemmnu fih l-Istrateġija Nazzjonali li wkoll timbotta li persuni b'diżabilità ikollhom id-dritt tax-xogħol.